Waqt il-preżentazzjoni tal-memorandum ta' proposti tagħha, l-MUT wissiet biex ikunu evitati sitwazzjonijiet fejn jittieħdu deċiżjonijiet maġla sempliċement biex l-istatistika ma tkunx negattiva. L-Union qalet li dawn id-deċiżjonijiet maġla ma jagħmlux ġid fit-tul u jista' jkun li minflok jindirizzaw il-kawża tal-problema jindirizzaw biss is-sintomu. L-MUT qalet li bl-istrateġiji adottati qed tiġi indirizzata biss l-istatistika dwar iż-żgħażagħ li ma jkomplux l-istudji tagħhom wara l-edukazzjoni obbligatorja. Iżda jekk isir analiżi sew ta' x'qed jiġri, jinstab li qed jisplodi l fuq l-att ta' żgħażagħ li qed jabbandunaw l-istudji tagħhom wara biss ftit xhur fl-MCAST, fl-ITS u istituzzjonijiet oħra, qalet l-MUT. L-Union tajt li dan ifisser li fir-realtà l-unika ħaġa li qed nagħmlu hija li qed nimpaxxu l-istatistiċi. Iżiedet li fl-istorja riċenti mhux dejjem kellna politiċi li ġabu rispett lil professjonisti fil-qasam edukattiv u għalhekk tistenna li l-politiċi Maltin iġibu aktar rispett lejn l-edukaturi ta' pajjiżna. L-MUT talbet lill-Gvern biex jibda kampanja nazzjonali biex jippromuovi opinjoni pubblika aħjar fil-konfront tal-professjonisti fil-kamp edukattiv. L-Union appellat biex qabel ma jitwettqu riformi oħra ikun hemm ċans biex l-edukaturi li qalet li huma għajjenin bit-tibdil jidraw is-sistemi ġodda li daħlu fis-seħħ. L-Union tajt li r-riforma għandha ssir ukoll fil-klassi fejn lat kbir ta' studenti mhux qed jippermetti tagħlim diversifikat kif suppost. Dwar l-iskejjel tal-Istat, l-MUT tajt li hemm ħafna li għandhom bżonn manutenzjoni kontinwa u anki ristrutturar u għalhekk irid ikun żgurat li r-riżorsi jintefqu b'mod tajjeb. L-Union tajt li għandu jkun hemm impenn min-naħa tal-Gvern biex jipprovdi riżorsi u opportunitajiet lill-edukaturi u studenti fl-iskejjel tal-Knisja u dawk indipendenti. Waqt li qalet li taqbel mal-proposta ta' università oħra f'pajjiżna, l-Union tajt li fl-istess ħin għandha tissaħħaħ l-università eżistenti. L-MUT saħqet li hemm bżonn li jimtela l-vojt li nħoloq fis-sekondarji bit-tneħħija ta' trade schools u qed tipproponi sistema li fiha f'kull kulleġġ ikun hemm ċentru ta' snajja li jintuża b'rotazzjoni mill-iskejjel tal-kulleġġ.